Jiġu wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room. Antonello Bela jsemmilkom u jilqakom għas-sitt episodju mis-sensiela Botta u Risposta. Bħalma naħseb diġà tafu l-aħbar li wkoll serqet ix-xena prattikament aħna nibdew nippreparaw biex noħorġu dal-programm kienet il-mewt ta' Reġina Elizabetta II tal-Ingilterra fl-età ta' 96 sena u għadaqstant bħala t-tim tal-Kamra Sportiva ħassejna li wkoll bħalma naħseb qed jagħmel kulħadd sew anke fid-dinja sportiva wkoll b'din l-introduzzjoni tajna t-tislima tagħna lil Reġina illi nistgħu ngħidu hekk kienet parti mill-ħajja tagħna ta' kuljum għamlet ilha tirrenja fir-Renju Unit 70 sena fejn jidħol ukoll sports kienet ukoll tħobb ħafna żwiemel iżda wkoll fejn jidħol futbol ħafna jiftakruha tagħti t-tazza lil Bobby Moore fl-1966 diversi finali tal-FA Cup fejn it-tazza kienet tingħata lir-rebbieħa appuntu lil-Reġin mir-Reġina u wkoll episodji qed jiġu li frasi bħalissa meta kienet tagħti t-tazza pereżempju anki wkoll Jürgen Klinsmann il-kapten tal-Ġermanja f'Euro 96. Naħseb illi wkoll bix-xira għandna rappreżentant minn klabb Ingliż illum il-Alancini li huwa wkoll il-koordinatur tal-medja soċjali tal-Official Liverpool Supporters Club Gozo, għandna wkoll il-Aaron Sammut, l-uffiċjal ta' relazzjonijiet pubbliċi minn Napoli Club Malta. Għalla nħandaħal naqra li jek nħabbillu wkoll il-biċċa tax-xogħol tirrigwarda il-futbol Ingliż indirettament, ma nafx hekk forsi għandek xi kemm tgħid l-okkażjoni fuq dan ir-rigward kif ukoll forsi xi konnessi jew xi memorja tirrigwarda t-tim li żomm miegħu int il-Liverpool kif ukoll appuntu ir-Reġina Elizabetta qabel ma nidħlu għal-kontenut propju tal-programm tal-lejla. Bes tajba l-Antonello e l-Aaron u grazzi tal-istedina, ovvjament u mod speċjali għal-rigward tagħna li nsegwu Premier League l-Ingilterra ovvjament huwa jagħtel kbira nafu l-konnessjoni bejn ir-Reġina u r-Renju mal-poplu Ingliż, ovvjament il-konnessjoni Liverpool ma' Reġina hemm naqra mhux konflitt, però hemm naqra ta' tiżwid politiku, anki pereżempju ċertu finals ninnotaw Community Shield, FA Cup Finals, jkun hemm naqra dak il-betti bekki bejn timijiet ta' Londra pereżempju u il-nord tal-Ingilterra. Però ovvjament hija telfa l kulħadd
kulħadd ovvjament ħadd ma jogħos dal-affarijiet. L-aħħar aħbarijiet għandhom kif kont tajjeb inti. Ovvjament mhux ovvjament x'aktarx ħajkun hemm naqra ta' tibdil fil-fixtures u aħbarijiet mhux uffiċjali diġà jgħidu li kull attività sportiva u dik anki non sportiva x'aktarx ħad tiġi posposta. Grazzi wkoll għala tal-intervent tiegħek. Ovvjament infakkarkom li kull min jixtieq jintervjeni fil-programm tagħna llejla fejn fil-fatt ħan iddiskutu il-bidu kontrastanti li kellu Napoli u Liverpool. Intom tistgħu tagħmlu dan ukoll fis-sezzjoni li għandna miftuħa għalikom marbuta appuntu ma' din ix-xandira. Biss tajjeb illi ukoll intukom xi ftit aġġornamenti mill-diversi kompetizzjonijiet illi kellna illum ukoll fejn nibdew b'dak illi ġara fl-Europa League fil-lobbit li kellna fis-7 Esquart. Arsenal jerbħu ma' Zurich 2-1 fost ir-riżultati interessanti li qed naraw. Il-PSV Eindhoven miżmuma draw mill-Bodog Glimt f'darhom, Roma jitilfu 2-1 ma' Ludogorets. Ukoll rajna it-tim ta' Teddy Tewma l-Union Saint-Gilloise illi jirbaħ 1-0 ġewwa Berlin kontra it-tim ta' l-Union. Natu naqra ukoll inkomplu bl-aġġornamenti tagħna għallum. UEFA Europa Conference League jispikka draw illi Fiorentina sofrew kontra il-Riga l-FK RFS li kien it-tim illi elimina lil Hibernians minn din il-kompetizzjoni xi ftit ta' ramżilu. Voldiri riżultat prestiġjuż ieħor ukoll għat-tim mill-Latvja. Istanbul Basaksehir jirbħu 4-0 kontra l-Hearts, rebħa minima għal Villarreal kontra il-Lech Poznan fil-waqt li l-Hapoel Beersheva jżommu draw lill-Awstrija Vienna, Balkani tal-Kosovo 1, Cluj 1. Bħalissa wkoll hemm diversi logħbiet għaddejjin minn dawn il-kompetizzjonijiet. Nibdew billi wkoll naraw xi aġġornamenti mill-Europa League fejn wara 8 minuti logħob Lazio imur fil-vantaġġ kontra Feyenoord, il-gowl ta' Luis Alberto fir-4 minuta, l-logħba li wkoll se nkunu qed insegwu waqt il-programm bħalma wkoll Manchester United kontra it-tim ta' Real Sociedad, logħba oħra illi llejla se nkunu qegħdin insegwu u dik qiegħda fir-riżultat ta' 0-0. Mill-UEFA Europa Conference li kumbat West Ham United 0, Steaua Bukarest 0. Ukoll il-logħba qed tintlab bħalissa ġewwa Londra mhux fil-kondizzjonijiet ideali minħabba wkoll il-fatti li ġraw. F'Malta wkoll għandna diversi logħbiet, BOV Challenge League, Ħattart jirbħu 1-0 kontra San Juan, riżultat finali, u bħalissa bdew ukoll il-logħbiet bejn Melita u Vgura u imqabba Luxor St. Andrews, logħbiet li wkoll lejla se nkunu qed insegwu. Bħalma wkoll se nkunu qed insegwu l-azzjoni fit-tazza amatorjali fejn ukoll sissa għandna dawn ir-riżultati, għandna wkoll aġġornamenti li daħal f'waħda mill-logħbiet li qed tintlab bħalissa. Mela għandna l-Imġar United li tirbaħ 4-3 ma' Luqa St. Andrews, Pembroke 6-2 jitilfu ma' Zebbuċ Roses, Ħal-Qormi tirbaħ 2-1 ma' Santa Venera Lightnings, rebħa ta' 6-0 għal Birżebbuġa St. Peter's Fawdex kontra St. Lawrence Spurs, Dingley Swallows 10-0, logħba li għaddejja bħalissa, bħalma għaddejja bħalissa l-logħba bejn Kalkara United u Msita St. Joseph. Kalkara United jiftħu l-iskor fil-35 minuta permezz ta' Jonathan Santos de Hora. Nġaġukom komplu segwu il-programm tagħna lejla fejn ser ikollna diversi aġġornamenti illi sejrin intukom appuntu
matul dan il-programm. Naturalment nfakkarkom li daw kollha li jixtiequ jgħidu tagħhom fuq dak kollu ħan iddiskutu llejla, intom tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni li għandna marbuta apposta ma' din ix-xandira volli li tiddejqu xtejtu tagħkom. U għaldaqstant nibdew billi nitkellmu naqra issa fuq futbol internazzjonali, it-tema li kienet tal-programm tal-lum u ħanibdew nitkellmu naqra ma' Aaron, ħanibdew naqra għalissa fuq is-sitwazzjoni tal-istaġun per se qabel ma mbagħad nidħlu wkoll fit-tieni parti tal-programm fuq il-logħba li kellkom il-bieraħ mill-UEFA Champions League. Aaron, mill-ġdid merħba lura fil-programmi tagħna u grazzi tal-li lejla tinsab fostna Napoli bdejtu l-kampjonat tajjeb ħafna. Minkejja li bdiltu diversi elementi importanti mill-iskwadra fosthom Fabian Ruiz u il-kaptan Lorenzo Insigne. Stennejtu li ħatibdew daqshekk tajjeb però meta anke tqis li kien hemm għajdut li Napli żarmaw. L-ħaġa grazzi tal-istedina għal staġuni ieħor Antonello, aħna bi pjaċir nattendu fuq il-programm tiegħek. U merħba wkoll lil-Alan l-ewwel darba niltaqa' miegħu ġurnata partikolari biex nibdew mal-ewwel. Apparti ċajt, lura d-domanda tiegħek Antonello, le ngħidlek id-dritt kien hemm xettiġiżmu kbir fost supporters Naplitani, anke hawn Malta bejnietna fil-klabb kien hemm naqra ta' xettiġiżmu wara kif għadt inti. It-tim kważi iż-żarma nofsu għax telqu 5-6 mill-ewwel 11 u ma telqux players li kienu ilhom hemm forsi sena sentej, ma daw telqu kif jgħidulhom is-senaturi tat-tim. So bla dubju kien hemm xettiċiżmu u anke tara wkoll il-merkato, ġifieri ġew players ta' ċertu kalibru wkoll, però bla dubju ma kienux mistenni jkunu fl-istess livell ta' dawk il-players li telqu. So x-xettiċiżmu kien hemm dibattitu kbir ukoll min kien favur De Laurentiis u min kontra De Laurentiis. So ġifieri kien hemm negattivizmu kbir. Però jien naħseb kif tkellimt anke ma' sħabi fil-klabb, li ġara huwa li dawn il-players li telqu, telqu jisom ta' fin meta jkun hemm xi ħadd li jkunu ilu hemm ċertu players li forsi ma jkunux ilhom jħarsu lejn dawk is-senaturi b'ċertu biża' jew ċertu sudizzjoni kif jgħid il-Malti. Allura forsi ma jesprimux ruħhom fil-ground kif suppost. Issa naraw ċerta differenza x'issa m'hemm ħadd li ilu hemm għal numru ta' żmien li forsi Zelinski jinsemmu hekk, però m'għandux dik ċertu statura. Allura bħalissa l-players il-ġodda jesprimu ruħhom b'mod liberu, qatt naraw fil-ground, ir-riżultati fil-kampjonat qatt juru dan kollu, xorta fadale, ġifieri għax saftit ilu ġimgħa ilu Napli ġew Roma Lecce home. Din kienet l-10 logħba konsekuttiva li labna nhar erba' fil-kampjonat li merbaħniex. So da jurik xi ħaġa, dik ċertu affarijiet tal-passat għadhom ma telqux. So issa nisperaw li f'dan il-bidu tal-kampjonat li kellna nkomplu nibnu fuqu u forsi nuħdu pjaċir għal dan il-lob li fadal tal-kampjonat. Realistikament, però, sa fejn temmen li dis-sena tistgħu tibqgħu tiġġieldu għall-iskudetto sal-aħħar, is-sena l-oħra iskom kontu qed tagħtu naqra tal-ġlieda, imma mbagħad battejtu lejn l-aħħar. Iva, nkunu nisti ma' nfusna jiena bħala tim minn Napli f'100 sena li jsir il-kampjonat, darbtej rbaħna l-kampjonat u meta rbaħnieh kien hemm Maradona. Is-sena l-oħra wkoll u fis-snin dawn l-aħħar 10 snin dejjem konna hemm qed niġġieldu għall-kampjonat qasna f'kemm darba ġejna t-tieni xi 4 jew 5 darbiet. So dan juri xi ħaġa li qed jonqos xi ħaġa fit-tim tan-Napoli biex nerħu l-kampjonat u sfortunatament meta ġie l-okkażjoni dejjem infallu. Sena l-oħra l-istess tlajna l-ewwel wara jerbaħna mal-Atalanta, ġejna mal-Fiorentina tlifna, mal-Empoli tlifna, mal-Fiorentina tlifna, mal-Empoli tlifna wkoll. So jonqos dik xi ħaġa li meta niġu għas-sjon tal-mument infallu. Nisperaw li din is-sena ejja nibqgħu mexjin pass. Jekk imbagħad jiġu għall-aħħar tal-kampjonat nkun għandna hemmhekk qed niġġieldu, why not nipprovaw nieħdu ċans.
Però naħseb idu nżommu saqajna mal-art, il-kampjonat għadu jibda, għatfadal jiġru ħafna affarijiet matul il-kampjonat. So, ma naġlux, ngħidu l-edin hemm mal-ewwel erba'. Bat nimxu pass. Le, fimni, mal-ewwel erba' mistennija li tkunu qegħdin hemm ħanejtek. Insomma, ħanajdu kif anki wkoll meta tqis diversi akkwisti li kellkom fost. Vera, però kif semmejta għadhom kollha ġodda u għadhom kollha ġodda. La semmejna dawn it-tnejn. Temmen li jistgħu verament jieħdu post Koulibaly u Insigne bħala l-mexxejja ta' dressing room naplitana? Ara, bħala żewġ players, fis-sajf rajna videos tagħhom, speċjalment ta' Kvaratskhelia, meta rajna l-videos tiegħu data fin taraħ, taħsbu stilla jisu tipo Messi u hekk, però kollha videos u kien jilgħab fil-kampjonat tal-Ġorġja. Ġifieri kellna xettiġiżmu tagħna, però naħseb rajnieh kulħadd ra sal-bieraħ stess l-input tiegħu fit-tim kif biddel ċertu tattiċi fit-tim. L-istess għal Kim biex juhu post Koulibaly wara ftit lobiet ma rridux neżeġeraw. Però naħseb l-impatt tiegħu fit-tim fuq wara ġa kien tajjeb ħafna, ġa kellu partnership tajjeb ħafna ma' Ramani fuq wara, skur żewġ gols diġà fil-kampjonat. Jiġifieri naħseb jiena l-bidu kien tajjeb. Issa nisperaw li t-tim jkompli jintegra kif inhu, għandna players ġodda oħrajn li wkoll firsadhom ma orewx kollox, tipo bħal Raspadori u Ndombele. Simeone l-bieraħ daħal u Skurja, għatfadal ximxi fit-tim, il-futur jidher sabiħ. Però bħala supporter naplitana aħna mbagħtu ħafna bl-iskaramanzija, ejja ma ngħidu xejn, ngħidu li bidu kien tajjeb u mbagħad naraw iktar ma jersaq lejn qrib il-kampjonat. Alan, ħallejtek tistenna ftit ukoll biex indaħlek fid-diskussjoni propja biss uffiċjalment issentik merħba fil-programm Botta u Risposta u grazzi tal-li jerġajtu naqattu magħna għal programm ieħor bħala Official Liverpool Supporters Club. Gozo. Minnaħa tagħkom ma kellkomx bidu tajjeb, diżappuntajtu ħafna. Rajna wirjiet impressjonanti kontra, per esempio, Bournemouth jiġu alternati oħrajn deludenti kontra Fulham. Ma rridx ukoll ninsa nsemmi t-telfa kera li kellkom ma' Manchester United. X'ġara dis-sena? Mi jistanna jitenna jgħidu, però il-bieraħ ma tantx tennejna. Ħallu naqra fuq nixkaffaw nitkellmu naqra fuq il-kampjonat tal-sena. Fuq l-istaġun naħseb diġà ħafna nies insew li bdejna fuq nota tajba, ġifieri konna fil-Community Shield u kontra s-City, mhux is-City bir-reserve, mhux is-City li kienu mhux maquda, ġifieri dan kienu full team, kien hemm ħalan diġà, u rbaħna kitab wieħed, ġifieri mi jiftakar fl-Lulju, fl-aħħar ta' Lulju. Ġifieri dik bdiet fuq nota tajba ħafna. Ma nistax ngħidu l-bqija. X'inhi l-problema wieħed hemm x'analizza ħafna. Hija faċli ħafna tajt hija problema tal-injuries, pero naħseb li hemm problemi ħafna ikbar. U dawn jistgħu jvarjaw ma' ħafna affarijiet. Forsi m'hemmx biżżejjed players ġodda li jintegraw, veru reġa' daħlu ċertu players fundamentali, pero jaf m'hemmx dik il-kimika li kien hemm forsi fl-ewwel logħba jew fl-ewwel biċċa tal-istaġun. Ħajkun mill-lider ħajkun staġun diffiċli, nisperaw li le. Jien fil-ferma tiegħi laqqas jawgura tajjeb li ħan nikkompetu nerġgħu fil-kompetizzjonijiet kollha u jekk ħajkun l-istess atteġġjament pas-sena l-oħra, ħanerġgħu nippruvaw nirbħu kollox u nispiċċaw nirbħu l-inqas żewġ tazzi prestiġjużi kif ġara s-sena l-oħra. Għal mi jiftakar il-Champions League Final, jien l-iktar li t-diżappuntani hija li jkollok tim li qed jiċċallenġja għalik huwa Champions League kif konna aħna u m'għandekx dak l-options li jbidlu lek il-logħba. M'għandekx dak il-play li kien hemm qabel jew dak iż-żewġ players li jbidlu lek il-logħba.
Jiġifieri dik naħseb ħatkun il-key l-istrateġija ta' Klopp kif ħatkun mqasma ovvjament bħal kull coach ħad tiddetta kollox u dak-riżultat ħajkun skont id-deċiżjoni li ħajsiru, però kif qegħdin ngħidu ma jidhirx ħajkun staġun feliċi. Nisperaw li żbaljat. Kontent però bix-xogħol li sar fis-sajf, taħseb illi l-akkwisti ta' Darwin Núñez, Fabio Carvalho, ġibtu l-Artur Melo fl-aħħar, huma biżżejjed biex l-ewwel nett jikkumpensaw it-tluq ta' Sadio Mané. U t-tieni jissodisfaw l-esiġenzi tattiċi ta' Klopp. Risposta skjetta le minix kontent bil-trasferimenti li saru. Naħseb l-affarijiet setgħu saru ħafna aħjar, però saret tradizzjoni tal-Liverpool li jew ma jixtru l-ħadd jew bħal dis-sena fl-aħħar minuta nqala Arturo wisnaħadnieh Kexxun jew milli waqaf li xkafa. Kont nippreferi kieku pruvaw għal xi plejer ta' statura bħal De Jong tal-Barcelona, bħal xi Madison tal-Leicester, kont nippreferi kieku ġi plejer ieħor ta' statura li kien jagħmel differenza. Forsi tal-Lazio kien ikun jiswikom ukoll. Ukoll. Klopp reċentament qal li kienu interessati midfielder u marma tim ieħor, però naħseb l-affarijiet setgħu saru ħafna aħjar. Ukoll l-injuries ma jgħinux, veru imbagħad wieħed jista' jargumenta x'ħajġri meta l-players li għandek iweġġajn ħajjerġgħu jidħlu bħal Anderson, Carvalho Sadeħal, Keita u Konate jerġgħu jidħlu. X'jiġri jekk tixtri plejer veru, tixtri plejer imbagħad jerġgħu jidħlu, jibqgħu pankina. Kien hemm ħafna deċiżjoni x'isiru, kien hemm ma ninsewx il-kwistjoni ta' Salah fuq il-kuntratt li ried. Kien sajf pjuttost movimentat, però fl-aħħar mill-aħħar naħseb mhux dak ir-riżultat li mixtieq. Li fuq li semmejt inti Anton l-aħħar ħaġa Mané skor 16 gowl is-sena l-oħra. Nimmaġi li Núñez ħajreplacehom dak il-goals. Il-problema l-oħra hija Salah fil-fema tiegħi u hekk nispera li żbaljat l-aħħar tiegħu għadda. Ġifieri ma narax ħajskor 23 gow fil-lig dis-sena u ma ħajskorjhom dawk. Jiġifieri hemm ħafna wieħed xenalizza u wieħed għandu xi jomod. Infatti, ma nix qed nara s-Salah li rajna fis-staġuni passati. Issa jiena wkoll smajt anki għajdut fuq forums tagħkom stess fejn anke rajt kummenti bħal jista' jkun li kellna nbijaw lil Salah u mhux lil Mané? X'ta kummenta? Risposta skjetta iva, kont inbijaw minn Premier Salah again għax primarjament l-aħjar tiegħu għadda. Issa dak huwa fuq punt egoistiku, però li għandha x'taqsam ħafna magħha dan bil-tiġdid tal-kuntratt inbidel l-istrutturi kollha tal-pagi tal-Liverpool u dik taf toħroq friction qawwija. Ġifieri ħadin ngħidu Salah għandu 350,000 fil-ġimgħa sterlina. Issa dik tistema' ħafna iktar u iktar meta tqabbilhom ma' plejers oħrajn. Jiġifieri għandek bħal Diaz, il-Kolombjan li ħajkun l-aqwa plejer fl-istaġun. Dak kull m'għandu 50,000 sterlina fil-ġimgħa. Pa' Robertson l-istess. Carvalho il-talent żagħżugħ li huwa promising ħafna u diġà jagħmel differenza 30,000 fil-ġimgħa. Jiġifieri dik mingħajr ma trid għandhom li taftaħ friction. U jaf hija diġà problema preżenti. Wieħed irid jara u aħna li aħna fuq barra mhux ħadkun ta' eżatt laqas. Jekk forsi nżid xi ħaġa nieħu spunt minn dak li jgħid Alan, probabbilment kienet problema simili wkoll fil-kamp tan-Napoli għax Insigne, Mertens, Koulibaly, dawn kollha kellhom pagi eżaġerati apparagun mal-pejja tal-plejers l-oħrajn. So l-istrateġija li għamel De Laurentiis u s-soċjetà dan is-sajf kien eżattament dina li jeħles minn dawk il-plejers li kellhom pagi fenomenali u li forsi kienu waslu lejn it-tmiem tal-karriera tagħhom man Napoli u anke l-karriera tagħhom in total u ġab plejers oħrajn li huma aktar żgħażagħ, pagi iżgħar, so finanzjarjament naħseb jien għamel eżerċizzju fenomenali il-klabb tan-Napoli.
Issa nisperaw li forsi jekk ma jasarx riżultat mal-ewwel din is-sena, forsi jasal is-sena ta' wara, jew ta' wara, why not? So imma naħseb l-istrateġija hemm kienet deret u naħseb jiena il-clubs madwar l-Ewropa ħerġin minn sentej ta' pandemija wkoll, huma wkoll batew b'mod enormi finanzjarjament, so żgur l-istess infiq li kienu jkun hemm fis-snin ta' qabel il-pandemija, żgur ma jistax jiġi ripetut għall-inqas issa fl-immedjat. U la semmejt il-De Laurentiis li min ifaħru, min maqdru, xin il-pozizjoni tiegħek attwalment fuq l-operat tal-President tan-Napli, Jaron? Ara, jiena personali, nitkellem personali, jiena favur it-mexxija ta' De Laurentiis, bit-tajb u l-ħażin kollu tiegħu għandu għdini għax dana u bħala president huwa president li jħobb l-attenzjoni, li jgħid ċertu kontroversi apposta u mdorri fid-dinja taċ-ċinema, so imdorri għal dawn l-affarijiet. Però ejja noħdu r-riżultati. Il-lig ma wasalx, orra, tiġi nkunu skjetti il-lig ma wasalx. Però jekk inqablu r-riżultati ta' dawn l-aħħar 12 sena tan-Napli, so ma' snin ta' qabel, asparagun. Irbaħtu l-Koppa Italja kemm il-darba? Eżatt, irbaħna l-Koppa Italja tliet darbiet. Irbaħna s-Superkoppa, wasajna semifinal tal-Europa League. Ġejna it-tieni post xi 4 jew 5 darbiet. Dejjem nipparteċipaw fl-Ewropa. So xi ħaġa tajba darba ġel għamel. Jiġri jiena favorih. Min dak li huwa kontrih, għax huma fl-aħħar mill-aħħar is-supporters Napolitani jridu il-lig. So l-lig ma wasalx. So il-paragoni u majzi jaqblu l-De Laurentiis ma' Ferlaino, il-president li ġab il-kampjonati, il-paragoni u majzi, pero ma' odjużi u kol kif jgħid il-Malti. So dina bħal kull ħaġa fid-dinja, minn jħobbu dak li jkunu minn jobodu. Jien nħossni li De Laurentiis għandina nkoxxinu da kollu li jagħmel, u sakemm jibqa' b'din it-tmexxija diligenti u finanzjarjament ukoll li trendi, nibqa' ninżalu l-kappell. Għabbet komment, għabba mur għal-reklami, għet naqra kurjuża l-fat li għet jipparagunaw, għet kun dal-paraguni bej De Laurentiis u Ferlaino, ma rridux ninsew li fiż minn Ferlaino, alright, ġew il-kampjon ġidarbtej, ma kifetna id-differenza għamela kolla. Let's go. Da, Ferlaino qabel ma erbaħna l-kampjonat, għamel 17 sena president, għamel barbaħna l-kampjonat, u għax ġi Maradona. U ma nisewx ukoll li wara telaq Maradona, in-Napoli fallew, għamilna snin twal fl-anonimat. So vera kien hemm suċċess, fraħna, all right, però mbagħad għamilna snin kbar impattu għalih ukoll. So da kif semmejt hemm min irid is-suċċess akkosta kollox u jinsa l-affarijiet l-oħrajn, De Laurentiis jimxi f'sistema differenti. Tajjeb wis, għanna u koll aġġornamenti uħor li ħantellalkom qabel ma mmorru għal-waqfa tar-riklami fejn fih Lazio, nistennew ukoll il-grafika titla jittriplaw saħansitra l-skor kontra Feyenoord, Lazio 3 Feyenoord ċej jiskurja Mattias Vesino bidu tajjeb ukoll għal l-ex ta' Komaron Maurizio Sarri fil-UEFA Europa League. Biss b'dan l-ħsieb ħari mmorru għal waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna, għandna wkoll xi messaġġi li rridu naqrawhom ukoll, komplu bagħtu l-kummenti tagħkom. Kif nidħlu minn dan il-blok ta' pubbliċità nibdew nitkellmu fuq il-logħba tal-bieraħ bejn Napoli u Liverpool. Dalwaqt magħkom. Call of Duty FIFA 23. Ġib ta' Zilman Antonello ta' ġej malaj. Ħafna gamers. Żewġ lobiet li issa tistgħu ssibu għand Gamebreaker. Iva, sewa smajtu, Gamebreaker qegħdin jaċċettaw il-pre-bookings għal dawn iż-żewġ lobiet. Kif sejrin Antonello ta' PlayStation 4, PlayStation 5 u Xbox li għandhom ikunu fostna fil-ġimgħat li ġejjin. Allura x'qed tistennew? Aħsbu kmieni u kunu żguri li jkollkom kopja ta' dawn il-lobiet fuq il-pjattaforma favorita tagħkom mingħand il-ħanut li dejjem offra garanzija fil-qasam tal-lob diġitali. Gamebreaker, l-aqwa lob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Sharona fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Ilab u irbaħ flimkien mal-kamra sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Daniels Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela botta u risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Mela, merħba lura għat-tieni parti tal-programm botta u risposta konna qegħdin ngħidu illi ukoll dawk kollha illi qegħdin jieħdu sehem fil-programm tal-lejla billi ħallu l-kummenti tagħhom jistgħu wkoll jidħlu fil-kompetizzjoni ta' Kicks Boutique Gym. Niskużaw ruħna kellna xi problemi tekniċi ukoll matul dan il-programm kif ukoll lil min qiegħed jindikalna. Infakrukom illi hemm ukoll diversi aġġornamenti għaddejjin mill-futbol lokali u internazzjonali u ukoll inselmu lil Clive Bsajla u lil Reni Kassar illi l-lejla qegħdin seguna. Clive ukoll bagħtlek tislija Aaron. Ma nafx hekk forsi trid tirreċiproka qabel ma nibdew nitkellmu. Ngħidlu grazzi Clive. Clive huwa supporter kbir u akkanit ta' Napoli, ikun preżenti għal numru tal-obiet il-klabb, so forza Napoli Clive. Mela, nibdaw issa biex immorru għat-tieni parti tal-programm Napoli-Liverpool. Il-beraħ kellna l-UEFA Champions League u ħanitkellem għalija vera ma kontx qed nara l-logħba, din logħba ma rajtx highlights dal-għodu ma kontx qed nistenna li Napoli tirbaħ. Ma kontx qed nistenna li nara li Napoli tirbaħ b'dak il-mod. Biss, Aaron, ħanibda bik għax Napoli kienu home. Apparti li għax irbaħtu, nixtieq nisma' għal-kummenti tagħkom fuq din logħba. Jibda Aaron u jkompli Alan. Lien, qabel miegħek perfettament, Antonella naħseb ir-rebħa ta' 4-1 u l-mod kif ġiet kienet xi ħaġa li ħadd ma kien qed jistenna, anki l-iktar supporters akkaniti ta' Napoli. Ovvjament kont nilagħbu mal-Liverpool li hija skwadra b'saħħitha ferm, ninsew forsi bidu daqsxejn waħda xejki li kellhom fil-kampjonat, però dejjem jibqgħu il-Liverpool li dan ftit xhur ilu għadhom kif lagħbu l-final ta' Champions League. So il-biża hemm kienet, però jiena naħseb il-bieraħ il-Coach Spalletti għamel logħba tattika tajba ferm, stenna lill-Liverpool forsi ċeda ftit il-possess tal-ballun lill-Liverpool, però sfruttaw l-okkażjonijiet u l-potenzjal li għandhom in-Napoli li hija s-saħħa u l-veloċità. Fil-fatt quddiem naħseb jiena Osimhen u Kvaratskhelia u anki Politano fil-bidu għamlu li rridu. Ma kien sorpriża fil-fatt li mbagħad fil-halftime Joe Gomez spiċċa sostitwit għax 2 jew 3 mill-gowl ġew minn fuqu. L-istess anke Van Dijk il-bieraħ bata kontra Osimhen, so Van Dijk nafu xi statur ta' pleru, però naħseb kontra l-veloċità ta' Osimhen bata. U naħseb jiena in-Napoli sfruttaw l-okkażjonijiet li ġew għalihom. Ma rridux ninsew mbagħad ukoll fit-tieni ħaf wara keteb xejn, bum mal-ewwel 4 b'xejn u dik forsi jista' jkun li qatel lill-Liverpool għalkemm wara ġiex minuti ġabu l-gowl tal-bandiera, però mbagħad naħseb imbagħad il-logħba fit-tieni ħaf ikkalmat ukoll b'mod tattiku fejn fin-nofs kien hemm Anguissa u Lobotka li naħseb kienu battajt sur mastijiet f'nofs il-ground biex jikkontjenew l-impatt li forsi seta kien hemm, ir-reazzjoni seta kien hemm ta' Liverpool. Naħseb jien kienet logħba tattika ferm tajba minn naħa Napoli, Spalletti prepara naħseb minn qabel sew din il-logħba u r-riżultat naħseb kien
il-tattiċi kollha li saru u training kollha li saru matul dawn l-aħħar ġimgħat bi preparament għal din il-logħba. Alan, risposta tiegħek? Naqbel perfettament ma' Aaron, żitt ma li għajtu, mhux biss Van Dijk bata, batew ħafna players. Kif konna din ngħidu qabel il-programm, jien fanatku kbir ta' Maradona kelli ċans immur ħafna drabi nara l-lob ta' Napoli wkoll. Nafu xi jfisser tilab fl-istadium ta' Napoli, aħna Liverpool li ġejjin minn 4 telfiet konsekuttivi f'Napoli wkoll. Ovvjament ħadd ma kien jistenna dit-telfa u kif ġiet u bl-iskor kollox u prestazzjoni diżastruża. Kont naħseb li xi punti, però then again jekk ninnotaw għal min jisegwi Liverpool qed tiġri spiss dal-istaġun, ġifieri konna 5 darbiet minn taħt minn 7 lobiet li huwa ħafna u darba biss irnexxielna ndaw riżultat li kien ma' Newcastle 2-1 fl-aħħar Kota Carvalho xi 90 minute plus 8. Jiġifieri li m'hemmx dis-sena li kien hemm snin oħra, reazzjoni ma teżistix. U għal-mirra l-logħba jien rġajt rajta darbtejn u l-highlights ukoll tinnota kif f'kull azzjoni in-Napoli kienu qabel. Jiġifieri jekk daqqa ta' ras, il-plejers tan-Napoli kienu qabel. Qatt ma tista' derbaħ logħba hekk. Veru forsi kemm il-possess, però then again, jekk inti ma tkunx persistent fil-kaxxa u ma jkollok dik il-flair qudiem il-goaler jew fil-kaxxa żgħira mhux ħatasal wisq. U mbagħad hemm ukoll insemmu il-players illi kif jinqabżu m'hemmx dik il-grinta illi konna naraw qabel u nimmaġina fil-half time, ġifieri il-coach naħseb ta' ħasla waħda biss għax il-ħafna ma nara Liverpool daqshekk diżastruża. Mela, għandna wkoll xi kummenti. Joseph Mifsud, jiena support fl-Italja dejjem żammejt ma' Napoli imma f'qalbi ma' Liverpool. Napoli ma serqu xejn, it-triq għadha twila. Kummentuħ minn Antrani Kassar fejn qed jgħidilna jiena ngħid li d-darba ħajkollna sorpriża min-naħa ta' Napoli għal dan il-kampjonat. Biss, ħallim naraw naqra il-marki illi tagħti il-Gazzetta dello Sport, il-ġurnal influent Italjan, matul fuq din il-logħba, ma nafx forsi il-panel kellhom xi ċans jagħtu każ dawn il-voti. Aaron, minnaħa tiegħek jispikka 8.5 ta' Zielinski li kellu logħba maġistrali ngħidu aħna u kif ukoll 8.5 dovuti għal Luciano Spalletti. Min-naħa l-oħra fejn jidħol Liverpool diversi erbat fosthom Salah, Firmino, Gomez, Iż-Żagħżugħ Elliott, Van Dijk kellu 4.9 ukoll. Meta taraw dawn il-marki, taqblu magħhom? Jiena naqbel magħhom u speċjalment għal Zielinski u narġa' immur lura għal dak li semmejt fil-bidu. ċertu players li forsi kienu ma tantx qed jesprimu ruħhom minħabba s-senaturi tat-tim, issa qed jesprimu ruħhom aħjar. U Zielinski huwa case in point. Dan l-istaġun ġa beda juri mill-bidu Zielinski, d-differenza ta' dan l-istaġun ma l-istaġun li għadu kif spiċċa. Differenza hija enormi, asparagun u naħseb il-logħba tal-bieraħ kien kif taqbattajt. Ir-riżultat ta' dan kollu. Iż-żewġ goals li skurja l-bieraħ, l-assist li ta' matul dan l-istaġun tiġa l-pejja tat-tim, so naħseb jiena Zielinski huwa xempju ċarta dak li semmejt qabel. Il-voti l-oħrajn jiena naħseb player of the match ukoll flimkien ma' Zielinski l-bieraħ kienu 2 fl-opinjoni tiegħi. Osimhen għalkemm lab ħaf biss u anki issa. Osimhen qed juri iktar u iktar ċertu maturità f'ċertu lob. Mhux qed jaħseb biss bħala attakkant li jrid jiskurja bil-forsu, imma anki qed jgħin l-isħabu biex jitraw il fuq fit-tim jinkoraġġihom il-bieraħ ta' assist li
kważi ftit ma skurjax wara skelja, so hemm differenza diġà tidher fih. U Anguissa jiena nista' ngħid għalija huwa blata f'nofs il-ground da m'għandux ninsew li Napoli xtrawh ġabuh imprestito mingħand il-Fulham li kien għadhom kif waqgħu fiċ-Championship l-Ingilterra ġimana u sar protagonista tantu hekk li irriskattawh. So, naħseb jiena ma rridx insemmi l-kulħadd għax ovvjament il-bira kienet prestazzjoni tajba tat-tim kollu, magħhom hemm Lobotka li dan ukoll bidel l-inbidel totalment minn kif kien fi żmien Gattuso għalissa. So, jiena naħseb il-bira kienet prestazzjoni ġenerali tajba ħafna tat-tim u semmejna tnejn minnhom li forsi kienu daqsxejn iktar kif taqbad tajt importanti għar-riżultat finali. Qabel ma nisma' il-kumment ta' Alan fuq il-voti tal-Liverpool, x'kienet dik il-bidla fil-penalty taker fejn l-ewwel rajna plejer u mbagħad rajna plejer ieħor? Naħseb Osimhen mbagħad meta ġi biex jagħti t-tieni gowl biex jagħti t-tieni penalti għamilha ta' attakkant egoist, immur kontrarju għal dak li għadni kif għadd. Naħseb il-penalti ġabu u għallu isma' irid tieħu. Ma taħxi granke, il-gowler ġab sejf tajb ukoll, irdu ngħidu kollox, però m'hemmx tagħmel. In-Napli mdorrim il-penalti nisbalja, u x-sena l-oħra Insigne għasna f'kemm il-penalti żbalja, so ma kienitx ħaġa ġdida. Alan, il-voti tagħkom. Kummenti tiegħek dwarhom hekk jogħġbok? Il-voti ovvjament hija stampa ċara ta' kif labu l-Liverpool. Biex naqgħod ma' Aaron, nieħu pjaċir nara ċertu players kif daħlu fl-iskwad ta' Napoli. Bħal Kivic għal Ġorġjan li għandu u għadu żgħir b'talent kbir, ġifieri taraħ jaqbes lil Arnold dik il-konfidenza fuq 2 metri għaddih metru, ġifieri mhix ċajt dik il-konfidenza kollha kemm il-Korean li semmejna. Osimhen nafu ġej minn injury twila dieħel dak. Però tara mhix ta' jirbaħ il-logħba. Ġifieri meta tqabbel meta tagħmel paragoni 1-to-1, kull plejer tan-Napoli kien aħjar minn tal-Liverpool. Dik hija kienet ċafu. Mela, Alan, ma nafx akkadek x'mana jidher ukoll hemm xi Iva. hemm xi problemi ta' konnessjoni fil-fatt kont se nsaqsik domanda oħra. Xi ħaġa li mhix qed toġobni din id-darba ukoll hija l-atteġġament ta' Jurgen Klopp. Issa qed nerġa' mmur lura fuq l-istaġun in kwestjoni manki hemm naqa' konnessjoni mal-bieraħ fejn qed naraw ifittex kull tip ta' skuża u għax ix-xemx u għax ħaġa u għax oħra. Issa Klopp nafu wkoll li fis-seba' staġun tiegħu ma' klabb dejjem imur ħażin rajna mal-Borussia Dortmund din ukoll ma nafx mhuwiex sinjal tajjeb dan min-naħa ta' Klopp min-naħa li qed naraħ jien. Ma nafx inti x'taħseb għal. Iva Antonello, veru, li hu interessanti u l-tawet li ħajsa fuqha, il-formation tal-bieraħ u l-players kienu kollha l-istess bħalma tarbaħna l-Community Shield kontra Manchester City. Kollha l-istess, ħlif Milner beda flok Anderson għax Anderson inweġġa. Ġifieri iċ-change kienet captain ma' captain, ġifieri l-bieraħ beda Milner flok Anderson. L-istess players perfettament, però kif qed tajt inti d-differenza hija kbira, ġifieri la nistgħu waħlu fl-istadium, la nistgħu waħlu fit-temperatura, la nistgħu waħlu ħlif fina nfusna u fin-qasijiet li hemm, ġifieri il-bieraħ Klopp kien kritikat ħafna xi l-iskwadra mill-bidu u rajnija ġifieri mal-ewwel 30 sekonda ċans ta' Osimhen, l-asta ta' Osimhen pressing goli, difiża għolja ħafna. Ġifieri jew ma nafx naqbad ngħid fis-sens ma naħsibx li underestimate jew li Napoli għax nafu x'kien ġej, again mhux dik il-kwantità ta' pressing u ta' però hemm ħafna affarijiet li mhux jaħdmu. Sewa wiss, temnu li Ajax u Rangers jistgħu jagħtukom sfida l-kwalifikazzjoni tal-grupp? Domanda tnejn li intom din.
Jek nibda jina, Ajax bla dubju ħajkunu għan fil-fatt huma kienu second seed hemmhekk, so second jew first seed ikun is-sesba, so anyway. So żgur li ħajkunu ta' sfida bla dubju. U Rangers u naħseb jiena kemm Liverpool kemm minn Napoli laqtu wieħed mill-aħjar timijiet li kienet fir-raba' seed. So kieku ma ġewx ir-Rangers kieku aħjar għax ovvjament qed tmur tilab l-stadium tagħhom hemm tar-Rangers kulħadd jaf l-akkanizmu li hemm fil-klabb Skoċċiż u ovvjament mur tilab hemmhekk mhix easy, però naħseb jiena il-potenzjal ħansemmi Napoli, il-potenzjal li għandhom it-tim tan-Napoli u bla dubju Liverpool ġifieri l-logħba tal-bieraħ ma ngħidux li kienet din kien episodju li da ovvjament jaf joħorġu minnu bla dubju. Però naħseb jiena Napoli hemm il-potenzjal iva li ngħaddu u bħala wieħed mill-ewwel żewġ timijiet u m'għandix qalbi maqtuwa. L-logħba tal-bieraħ tatna kuraġġ, il-bidu tal-kampjonat kompla tagħna kuraġġ ukoll, so qalbi qawwija li jekk Alla jrid ngħaddu minn dan il-grupp. Musta tkun easy, bla dubju, musta tkun easy, però iva, qalbi qawwi. Jina nemmen li testana ġej mal-ewwel ġej mal-Ajax, nemmen li jekk waqgħu punti ħanitfgħu il-ġebla fuq saqajna, mhux ħakun logħba faċli. Iċ-chances hemm iktar li waqgħu punti milli jieħduhom kollha bl-istat li qegħdin. Rangers ma narax għalfejn ma nix nidu 3 punti, speċjalment anke kif tkellem il-coach għal minn Samuel Van Bronckhorst turi li m'hemmx dik l-esperjenza, turi li kif tkellem qal li biex tilab f'dil fażi diffiċli ħafna titil miljuni rajnija fil-ground, tipo għamela fatta li għal barra. Ġifieri titqgħod attent ma' dat-timijiet ukoll, però nemmen li t-test qawwi ħajkun mal-Ajax. Sewa wis, grazzi wkoll lil Alan u lil Aaron tal-li wkoll komplew jagħtu l-interventi tagħhom fuq dan il-programm. L-aħħar aġġornament li huwa il-ħin tal-mistrieħ fit-tazza matorjali fejn bħalissa l-Inglis Swallows qegħdin minn taħt ma tax biex u b'dan l-aġġornament appuntu immorru għat-tieni blokk ta' riklami, id-dibattitu appuntu jkompli wara dawn. Ilab u irbaħ flimkien mal-Kamra Sportiva u Kicks Boutique Gym. Kull ma trid tagħmel huwa li tafas like fuq ix-xandira botta u risposta li qed taraw bħalissa u tafas follow fuq il-paġna ta' Kicks Boutique Gym. Jekk tagħmlu dan, intom titlu biċ-ċans li tirbħu sħubija ta' xahar ma' Kicks Boutique Gym li jinsab ġewwa Denny's Shopping Mall fil-Ħamrun. Bir-rebbieħ eventwali jitħabbar fl-ewwel programm tax-xahar ta' wara tas-sensiela Botta u Risposta. Kicks Boutique Gym, il-post ideali għalik biex issir iżjed b'saħħtek u tħossok iżjed aħjar. Merħba lura t-tielet u l-aħħar
parti tal-programm Botta u Risposta, il-produzzjoni ta' diskussjoni fejn il-lejla għanna lil-Alan Cini mill-Liverpool Supporters Club Gozo, Official Liverpool Club Supporters Gozo, illi huwa wkoll responsabbli mill-medja soċjali, u għandna lill-Uffiċjali Relazzjonijiet Pubbliċi ta' Napoli Club Malta Aaron Sammut, illi magħhom qed ukoll nitkellmu naqra fuq il-temijiet illi jirrappreżentaw appuntu l-lejla. Inħeġġiġkom ukoll biex jekk għandkom xi kummenti x'tgħaddu bħalma diġà qrajna, tkomplu tinteraġixxu magħna fis-sezzjoni illi għandna tal-kummenti miftuħa apposta għalikom. Ukoll qed inkomplu b'sensiela ta' aġġornamenti illi għandna mill-diversi kompetizzjonijiet lokali u internazzjonali illi għandna wkoll għaddejjin, ovvjament se jkollna grafiċi tilajn f'każ ta' bdil tal-iskor, fost l-oħrajn għandna mill-Biovi Challenge League il-St. Andrews illi attwalment jinsabu fil-vantaġġ kontra l-imqabba u f'Gura United li jkomplu bil-bidu tajjeb tagħhom b'rebħa attwalment b'vantaġġ attwali ta' 2-1 kontra appuntu it-tim ta' Merita mit-tazza amatorjali, u mbagħad għandna wkoll żewġ riżultati li sejrin intellawkom ukoll minn hawn u ftit ieħor illi fihom għandna lil Taxbiex li qiegħda fil-vantaġġ kontra Dingley Swallows u Kalkar United 2-0 minn fuq kontra Imsida St. Joseph. Mill-Ewropa li jkun mbagħad riżultati illi jinsabu fil-ħin tal-mistrieħ, Lazio 3-0 ma' Feyenoord u Manchester United li għadhom fid-draw ta' mingħajr goals kontra ir-Real Sociedad, fil-waqt li ġo Londra West Ham United jinsabu minn taħt kontra Steaua Bukarest, il-komplu kol il-bidu diżastrus ta' Steaua għalkemm fid-dawl ta' ċirkostanzi attwali li hemm fl-Ingilterra fejn ħallitna wkoll ftit ilu Reġina Elisabetta II, ma nafx kif qed l-atmosfera u l-mentalità li bija qegħdin jilagħbu żewġ timijiet Ingliżi bħalissa. Kien ukoll l-imħabba li il-monarka kienet ukoll tgawdi ġewwa l-Ingilterra. Issa, ħalli nibdew. Naf li Alan, inti għattilna illi hemm possibilità kbira illi fit-tmiem il-ġimgħa il-logħbiet jitħassru, biss ma daħal xejn uffiċjali għalissa, voldiri ejja nkomplu nitkellmu għal nassumu illi l-logħbiet ser isiru kif ipprogrammat, għalkemm irridu naraw se jiġri fid-dawl ukoll ta' din l-aħbar illi kellna illum. Mela, suppost ħanejdu hekk, Liverpool se tilgħab kontra Wolves nhar is-Sibt għall-logħba li miskum tal-kampjonat. Jiena frankament inħoss li ma tistgħux tfallu din il-logħba, imma ħalli nisma' naqra tiegħek fuqha. Kif qegħdin fil-klassifika żgur li le, kif qed nilagħbu żgur li le, u anki biex nagħmlu l-moral żgur li le. Ħarabu home fejn qabel, għaxek nistgħu ngħidu qabel kienet s-saħħa li nagħlabu home milli jidher qed tintelef ukoll dik, nisperaw li nerġgħu nieħdu allura. Dik is-sens ta' Fortizza Match jiġi fil-ground tagħna u kulħadd jagħti s-support ġo Anfield. Biss kif qegħdin naraw it-timijiet mhux jiddejqu jattakkaw il-Liverpool, mhux jiddejqu jattakkaw is-City, mhux jiddejqu. Jiġifieri qed naraw ngħid jinbidla wkoll kif jintlaq fil-futbol. Kull logħba qed illaqtu go, jiġifieri jiena qed naħseb illi again ħankunu jew minn taħt jew xi ħin ħalaqtu go. Li jiena ħankun qed naraw u qed nixtieq li naraw huwa li jkun hemm reazzjoni minn naħa tagħna.
reazzjoni minn tagħna tkun reazzjoni soda fejn anki il-fans jerġgħu kollhom dik il-fiduċja fit-tim u hekk biss nistgħu nasperaw li jkollna ċans nipprogressaw fil-lig. Huwa interessanti li l-Wolves ma' 5 logħbiet kull ma tilfu logħba waħda, l-ewwel logħba li labu kontra Tottenham, ġifieri mhux ma labux kontra xi tim ta' xi bassa klassifika, ġifieri Tottenham nafu kif jgħiddi s-sena u ngħid jien ħajspiċċaw mill-ewwel erba'. Labu ma' Newcastle ukoll, ġifieri mhux eżatt labu ma' timi ta' stoffa wkoll. Aaron, minnaħa l-oħra, intom Napoli ħadkomplu l-impenji tagħkom is-sibt ukoll mill-ġdid fl-Istadio Maradona kontra l-Spezia. Issa minnaħa tiegħek xtaqt li tkellimna ftit fuq il-perikli illi konfront hekk bejn żewġ logħbiet ta' Champions League illi nsertaw kienu iż-żjara tal-Liverpool il-bieraħ u anki hawnhekk suġġett għal ċirkostanzi attwali fir-Renju Unit il-mawra li suppostantkom ġo Glasgow ant Rangers il-perikli li logħba bħal meta nhar is-sibt tista' toffri bejn żewġ logħbiet ta' Champions League. Perikli huma kbar Antonello, daw huma l-iktar partiti li beżżawni u li Napoli sfortunatament dawn l-aħħar snin dejjem batew. Ma ninsewx das-sena l-oħra l-Spezja tlifna magħhom u xejn bil-Malti damdamnihom in-numru ta' azzjonijiet li kellna, però spiċċajna fuq in-naħa tal-liefa. So ġimgħa ta' ilu wkoll rajna ġejna drom mal-Lecce home. So daw huma l-iktar logħbiet ta' periklu. Tim kun għadu kollu emozjonat, kulħadd kuntent, prestazzjoni tajba kontra Liverpool, so naħsbu li ħanerbħu lil kulħadd u hawnhekk fejn inti mbatturi il-vera saħħa tat-tim. So issa nispera li Spalletti u s-soċjetà in ġenerali u anki l-ġurnalisti, għajdu kif niftaħam l-ħar ukoll il-ġurnalisti ta' Napolitani jilagħbu parti importanti mill-feeling li jkun għaddej fit-tim. U nisperaw li kulħadd jiġbed ħabel wieħed u jkun moħħu hemm jibqa' bl-istess konċentrazzjoni kbira li kellna il-bieraħ sewwa u din id-daw 3 punti niġbruhom ngħidu b'mod faċli m'għandniex għalfejn bagħtu għax ma rridux ninsew li kif semmejt inti tajjeb int. Ġimgħa d-dieħla jmista ma' Rangers kif kollox kif inhu. So, u hija logħba oħra importanti. F'serje twila ta' logħob li għandna fost il-ġimgħa minħabba l-impenji li ġejjin dal-waqt tat-tazza tad-dinja. So naħseb dejna hija logħba fejn irridu nibqgħu nippruvaw li aħna vera b'mod serju irridu niċċallenġaw xi ħaġa u nisperaw li daw 3 punti niġbruhom b'mod ngħidu seren. Sewa wisq, mela, issa l-aħħar item li għandna fil-programm tal-lum u item li jiena nħobb nagħti wkoll l-opportunità biex bħala clubs illum għandna Napoli Club Malta u l-Official Liverpool Supporters Club Gozo issemmu leħinkom u ttuna l-aħħar aħbarijiet mill-clubs rispettivi tagħkom. Biss qabel xejn Aaron ippermettili biex anke fid-dawk il-fatt li llum l-ewwel darba li qed niltaqgħu minn dakinhar pubblikament nirringrazzjak tal-opportunità illi tajtuna f'Mejju li nintervistaw Antonio Carannante u l-Alessandro Renica meta dawn kienu f'Malta. Kienet ukoll ta' pjaċir li netwerk żgħir bħalmu dan tagħna tal-Kamra Sportiva kellna wkoll l-opportunità li niltaqgħu nagħmlu laqgħa ta' taħdita żgħira ma' dawn il-personalitajiet għaldaqstant fisem il-kumplament tat-tim ta' dan il-netwerk nirringrazzjawkom tal-opportunità illi oġobkom ittuna. Biss, looking forward, x'għandkom ippjanat għal-qoddim? Ħaġa, you're welcome Antonello, aħna dejjem nagħtu nippruvaw nagħtu opportunità, aħna wkoll klab żgħir, so irridu naħdmu ma' nies bħalek u oħrajn li jixtiequ li jkomplu jkabru l-isem tal-klabs bħal tagħna, so dik kienet opportunità tajba, il-fatt li kellna il-Renica Carannante li ġew iżuruna.
biex niċċelebraw 30 sena anniversarju tal-klab tagħna. So is-sena da ma spiċċax, so il-kumitat ta' min jgħid biex forsi anki ngħid lilek ukoll bħala l-ewwel wieħed Antonello, għadna kif ħabbarna ħanħabbru fil-jiem li ġejjin il-kumitat ġdid li għandna il-kumitat tagħna huwa kull sentej, so spiċċa terminu u għarġajna formajna il-komitat il-ġdejt, jiena ġajt sibtu bħala l-PRO, Mark Haber bħala l-President, għadu l-President, Alex Debono biex il-President, u karigi oħrajn li fil-jiem li ġejjin ħanħabru fil-medja. So, u bħalissa naħseb l-appell huwa għal-membri. Aħna ġajna ftaħna l-membership, ovvjament, dis-sena, so dawk li tisimawna supporters ta' Napoli nħeġġixkom biex tidħlu bħala membri fil-klab tagħna. Aħna bħala klab żgħir ovvjament jiddependi minn numru ta' membri li jkollna. Iktar ma jkollna membri, iktar aħjar. Ħaġa sabiħa li rajna ta' min jgħid u anke ħabbarnina l-ġimgħa l-oħra fuq il-Facebook page tagħna qatt naraw ġenerazzjoni ġdida ta' tfal li jżommu man Napoli. Kien hemm missier ta' tifel li kien beda li t-tifel kemm kien kontent li għandu t-tessera tan-Napoli Club Malta. U għana dik li nixtiequ, għasta ħna ormai, nistata tiegħi illum għandhom 40 sena, iżommu għan Napoli għax fi żmien Maradona. Issa għandna ġenerazzjoni ġdida. U nixtiequ li jekk hemm forsi hemm nies hemm barra li għandhom it-tfal tagħhom iżommu għan Napoli. Jidħlu membri fil-klab tagħna, għandna klabb miftuħ il-Mosta, kull meta jkun hemm minn Napoli li labu, hemm atmosfera sabiħa, mod ta' familja, so inħeġġu lil kulħadd biex jekk fil-każ jixtiequ jidħlu membru jikkontattjaw lili fuq il-Facebook page tagħna, nibgħatilhom il-formola u bekk ikun jistgħu jidħlu wkoll membri fin-Napoli Club Malta. Naf kemm għandkom support passjonali għaliex mhux l-ewwel darba fil-passat ukoll kelli l-okkażjoni li niġi nara xi logħbiet għandkom ukoll. Għandi kurżità kif kienet l-atmosfera l-biraħ wara l-logħba, ma nafx kontx preżenti għaliha. Il-biraħ kien hemm preżenza qawwija għall-klabb, kien hemm atmosfera mill-isbaħ ovvjament partiti bħal dawn kif semmejt inti is-sapport passjonali tagħna joħroġ bl-aqwa mod tiegħu. Ħajkun hemm ħafna iżjed logħbiet minn daw fil-futur li ġej u bekk nerġa' nappella lil sħabi li huma membri fil-klab tagħna u anki oħrajn jekk tafu nies oħrajn li jżommu man Napoli, ħeġġuhom biex jidħlu fin-Napoli Club Malta, klabb li ilu waqqaf għal dawn l-aħħar 30 sena, so ma twelidniex il-bieraħ, ibqgħu idħlu membri magħna ħalli l-klabb ikompli jikber u ikonna sodisfazzjoni oħrajn bħal ma tajna lilek ftit ta' xhur ilu u lill-membri l-oħrajn kollha tal-klabb tagħna. Alan, min-naħa l-oħra, l-aħħar aġġornament min-naħa tagħkom jekk jogħġbok. Iva, jiena kull min membru t-tieni sena fil-kumitat u għadin 11 u veru kburi li jimparti minn dal-klabb, għalkemm forsi żgħar jew nidru żgħar, il-klabb tagħna jinsab 31 Via Labor ix-Xewkija, qegħdin naħdu biex immorru premises ferm akbar, ix-Xewkija stess kantuniera mal-Knisja, ġifieri iktar dettalji jistgħu jintlaqgħu fuq olscgozo.com, sajt li kont responsabbli minnha u minn tajjiena. Qegħdin dax fil-kumitat, però nista' ngħidlek illi għandna ħafna xogħol u naħdmu qatih, ġifieri jekk wieħed jara l-plejers li kellna, l-experience li kellna, ġifieri naħseb l-ebda klabb Malta b'għawdex biftaħir ngħid li ma kellhom dak fl-istorja ġifieri aħna kellna il-Bruce Grobbelaar, Gowler, Jimmy Case, Terry McDermott, Phil Thompson, Ian Callaghan, Craig Bellamy, l-assistant coach ta' Guardiola ta' City, Rodolfo Borelli, Ian Rush, John Flanagan, Alan Kennedy u Fermi ġifieri. Biex iġib ex-player kif Aron jaf tajjeb għax ġabu tnejn jafu l-ammont anke ta' flejjes illum involuti. Ġifieri tittaħdem qatih aħna din il-25 sena anniversarju meta twaqqafna, qegħdin iktar minn 300 membru, ġifieri għandna jagħmilna kuraġġ. Ovvjament mix-xahar li ġie aħna għaddew naħdmu fuq il-ħanżirata anki nagħtu d-dem f'Novembru il-qudis tal-Mejt, ġifieri nżommu dik is-sens ta' komunità, ovvjament f'Diċembru jkun hemm il-Christmas Market kif kulħadd jagħmel. Però kif għadd mhix tieq iktar dettalji
olscgozo.com u jista' jżomm up to date. Mela, grazzi lila Karan u koll l-Aron tal-li ħadu sen fil-program tal-lum. Grazzi u koll tmur l-sponsors tana li huma Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber u minħedġukom biex ukoll tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex indirettament ukoll tkunu qegħdin tgħinu lilna inkomplu nikbru. Neġu issa għal program ta' xandiriet li ser ikollna ftit avviżi matul dawn il-ġimgħat li ġejjin. L-xandiriet li jmiss, xandiriet li jmiss tkun propju miegħi nhar il-ħadd li ġej wara l-Grand Prix tal-Italja fejn ser ikollna s-soltu reazzjoni ta' Marattelli għadin id-darba miegħi mistenni kolli ukoll partitarju tat-tim tal-Ferrari fejn flimkien miegħu se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-Grand Prix ta' l-Italja kif qed ukoll taraw fil-grafika li bħalissa. Nhar it-tnejn fit-8 mbagħad jirritorna il-programm Mix Zone. Nirringrazzjawkom ukoll tal-feedback li qed ittuna u grazzi wkoll tmur lil-żewġ YouTubers tagħna u wieħed minnhom huwa l-assistent tal-produzzjoni Mark Kembri u wkoll il-Clayton Zamit ċomba illi flimkien miegħi wkoll qegħdin nagħmlu reazzjonijiet tal-logħbiet tal-Inter, tal-Milan u tal-Juventus. Nhar it-tnejn li ġej ser nkunu qegħdin nitkellmu fuq il-logħbiet Inter Torino u Sampdoria Milan fil-programm Mix Zone illi jibda għal-ħabta ta' 8. Il-programmazzjoni tagħna u mbagħad tkompli nhar it-tlieta għal-ħabta ta' 9:10 fejn nerġa' nidħol jien din id-darba biex nitkellem dwar il-logħba bejn Viktoria Pilsen u Inter. L-erba' mbagħad fit-tard tal-ħabta ta' 11:20 kif jispiċċaw il-logħbi ta' Champions League. Clayton Zammit u Mark Kembri jirritornaw bil-kummenti tagħhom fit-tmiem il-logħbiet bejn Milan u Dinamo Zagabria u Mark Kembri jirritorna għal konsiderazzjonijiet tiegħu wara l-logħba Benfica Juventus ovvjament dan huwa l-programm illi qegħdin naħsbu li nippjanaw għal dil-ġimgħa li ġejja. Botta u risposta mbagħad jirritorna l-ħamis fejn ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-aħħar żviluppi mill-kamp tal-Formula 1. Issa wkoll jintemm triple header Voldiri nhar il-ħadd f'Monza. Kellna diversi spunti, suppost ukoll ser ikollna partitarju ta' Fernando Alonso li ser jkun qed jieħu f'dan il-programm. Jiġifieri ser ikollna wkoll x'niddiskutu fuq it-tema tas-sajf. Dan u aktar nhar il-ħamis fil-programm Botta u Risposta illi ser jixxandar appuntu mid-9 il-qudiem mingħajr ma ninsew ukoll il-vari aġġornamenti illi ngħaddu minn ħin għal ieħor sa fuq futbol lokali, futbol internazzjonali għandna wkoll dawk il-survey żgħar li qed nagħmlu f'trim ta' kull ġimgħa illi wkoll qed tkunu popolari magħkom fejn qegħdin niddiskutu wkoll nagħtu l-voti min naħsbu li jkun il-plejer tal-ġimgħa intom ċoħe segwaċi tagħna, riżultati tal-lob tal-futbol lokali, minors u kif ukoll il-kbar u iżjed. Infakkarkom ukoll li jekk forsi qed taraw dan il-programm issa tinkwitaw xejn il għaliex l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube qiegħed hemmhekk disponibbli u dan il-programm minn hawn ftit madwar si oħra ikun ukoll disponibbli hemmhekk għal daqstant tinsewx tidħlu fuq il-YouTube channel tagħna, like il-video u l-iktar ħaġa importanti subscribe biex malli intellaw video fuq l-istazzjon tal-YouTube li joħroġ pratikament ftit minuti wara nkunu xandarna live fuq Facebook intom tkunu ċerti illi ma titilfu ebda mill-kontenut kollu li qegħdin noħorġu l-istaff tal-Kamra Sportiva. Sakemm nerġgħu niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla, jien Antonello Vera ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief grazzi illi segwejtu il-programm tagħna illejla. Nawguralkom il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb u saħħit. Botta u risposta ġi wassal lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker, Kicks Boutique Gym u The Barber Room.